Fil-Parlament kien ikkonfermat li fl-ewwel 5 xhur ta' din is-sena diġà kien hemm 826 pazjent fuq stretcher fil-kurituri tal-Isptar Mater Dei jistennew biex kun hemm sodda disponibbli fis-swali. ċifra li fi kliem l-eks-President tal-Partit Nazzjonalista u t-tabib Frank Portelli hija għolja wisq u dan kollu qed jiġri b'detriment tal-pazjenti li ma jistgħux jingħataw il-kura meħtieġa. Din ċifra għolja li jkollok 800 pazjent fil-kurituri. Fil-kuritur naħseb hemm bil ġenerali bejn it-tobba nurses, paramedici. Pazjent ma jistax jingħata l-kura xierqa. Ġifieri m'għandekx il-faċilitajiet. Mill-2010 sa Mejju ta' din is-sena ġifieri ftit aktar minn settej, it-total ta' pazjenti li tħallew jistennew fil-kurituri tal-isptar għaliex ma kienx hemm sodod disponibbli għalihom laħaq kważi l-10,000. 10,000 pazjent li kellhom id-dinjità tagħhom medda minħabba s-sitwazzjoni f'Mater Dei, jgħid Frank Portelli. Hemm nuqqas ta' dinjità. Fil-kurituri inti m'għandek l-ebda privatezza. U tkun hija tbaxxi l-standards mod ġenerali. It-tabib Frank Portelli għajt li hemm bżonn ippjanar biex kun hawn aktar sodo ta' riabilitazzjoni tal-pazjenti, blan li titnaqqas il-pressjoni minn fuq Mater Dei. Irridu nsibu soluzzjoni għaliha mhijiex aċċettabbli illi jibqalek dan numru kbir ta' pazjenti fil-kurituri.